Kif fit-tmiem il-ġimgħa oħra l-Prim Ministru Robert Abela għatta ġurnata fost l-Għawdxin bosta ltaqgħu mal-Mexxej Laburista fi żjarat li jagħmel kemm fl-Għarb u anke f'San Lawrenz. Fil-fatt il-Prim Ministru Robert Abela wassal il-messaġġ tiegħu fiż-żewġ irħula Għawdxin kif qed ikompli joqrob iż-żmien lejn il-jum tant importanti ta' 8 ta' Ġunju. Fl-Għarb Dr. Abela saħaq fost oħrajn li vot favur il-Partit Laburista se jfisser aktar ħidma favur is-sigurtà u servizzi tas-saħħa fil-komunitajiet. Hawn il-Prim Ministru fakkar kif ftit tal-ġimgħa ilu ġiet inawgurata dar tal-anzjani tal-aqwa kwalità f'dar San Giuseppe f'Hawn Silem. B'din kienet turija ċara ta' kemm dan huwa gvern li jemmen fl-anzjani u fl-anzjanità attiva. Dan anke kif kien hemm talbiet biex minflok dar tal-anzjani ta' kwalità issir lukanda lussuża. Intant il-Prim Ministru rimarka d-differenza għal Partit Nazzjonalista li moħħu biss biex Għawdex jibdilha f'mappa li hija waħda blu. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif dan kien il-gvern li għal sena wara oħra olla l-pensjonijiet fil-waqt li ħolom u beda jimplementa proġetti ġodda ta' xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin stess. Bekk il-Prim Ministru ħeġġeġ lil daw kollha preżenti biex fit-8 ta' Ġunju jivvutaw lill kandidati kollha tal-Partit Laburista fil-waqt li appella biex dawk li għadhom mhumiex konvinti minn dan jersqu lejn il-Partit Laburista sabiex jinstabu is-soluzzjonijiet.